IRU bħal dejjem jissapportja l-amministrazzjoni f'kull ftehim settorali, jagħti gwida anke b'esperjenza biex noħolqu ċerta armonija għax aħna jinteressana ħafna mill-ħaddiema, allura nkunu qed nipprovdu strutturi li huma sostenibbli u flimkien mal-unions f'dal każ il-General Workers Union u flimkien mal-amministrazzjoni u mas-segretarju tal-Presidenza inkunu qed naraw li dawk it-talbiet li ovvjament il-mejda tan-negozjati tibqa' aħna nibqgħu dejjem isna l-gatekeepers ta' dak li huwa l-interess tal-gvern, imma l-interess tal-gvern huwa li jara l-ħaddiema kollha qed jgħixu bħajja ta' dinjità, jkollhom career progression li tista' tagħtihom motivazzjoni u anki inżommu relazzjonijiet f'armonija fejn hu possibbli b'dak kollu li jagħmlu fil-verità it-tim ta' l-Industrial Relations Unit li mhumiex ħafna nies imma nista' nassigurakom jagħmlu mirakli kbar biex ilaħqu amministrazzjoni sieħa. Allura nirringrazzjahom.